Mhux tal-li ma jridx jirriżenja tal-li qed jipprova jġib fix-xejn id-deċiżjoni li ħadet il-qorti fil-konfront tiegħu b'dikjarazzjonijiet li jmorru għal kollox kontra dak li ġie deċiż dwaru. Din hija l-pożizzjoni li ħal Ministru Ian Borg wara li l-qorti ddikjarat li dak li qal il-Ministru stess matul każ ta' libell li sensar fetaħ kontra The Malta Independent mhux kredibbli. Il-qorti ħadet din il-pożizzjoni għax qalet li ma jistax ikun li membru tal-kabinett residenti f'raħal żgħir ma jkunx jaf li persuna li la toqgħod fl-istess raħal ikollha problemi ta' saħħa mentali. Meta kienet jirrispondi domandi tal-ġurnalisti li ta' filgħodu, Ian Borg f'nifs wieħed jgħid li jirrikonoxxi dak li qalet il-qorti, jiġifieri li ma jistax ikun li ma kienx jaf u f'nifs ieħor idawwar kliemu u jistaqsi kif seta' jkun jafu. Ħanerġa' ngħidlek. Il-qorti qalet issiba diffiċli illi f'raħal żgħir bħal ħaddingli segretarju parlamentari ma jkunx jaf li persuna għandha problemi mentali. U jiena weġibtek ir-risposta tiegħi. Jiena jekk tiġi ommok miegħek u 14 il-ħutek miegħek. U ħadd ma jgħid illi għandek problema inti biex tikkuntratta. Għaliex għandi nkun jien illi suppost inkun naf li int għandek problema. Il-vittma u raġel li ilu jingħata l-kura l-millanqas 12 sena kif irriżulta minn xhieda fil-qorti stess u li minn għandu l-Ministru Ian Borg xtara medda kbira ta' art għal prezz ta' 11,000 euro biex jibni pixxina. Iżda minkejja l-vulnerabilità tar-raġel u d-dikjarazzjoni tal-qorti li kliemu ma kienx kredibbli, Borg dawar l-attak fuq Net News u fuq il-medja indipendenti għas kontu qed jispinjaw il-każ b'mod politiku. Ovvjament jiena nifhem illi jkun hemm l-interessi politiċi illi ċertu kwartieri tal-medja bħal Net News u ċertu mezzi oħrajn illi qisu lilhom innifishom indipendenti jieħdu l-okkażjoni biex insawtu l-Ministru. Sa dan it-tant il-Ministru baqa' jiddefendi lil middleman f'dan il-beħ minkejja li l-istess qorti iddeċidiet il-kawża tal-libell kontra s-sensar u favur il-gazzetta li rapportat il-każ. Dan meta l-Ministru prova jitfa' responsabilità ta' sehem il-vittma vulnerabbli fil-kuntratt iffirmat fuq in-notar pubbliku. Sa dan it-tant wara dawn l-aħħar żviluppi, il-Partit Nazzjonalista qal li jiskiet tal-Prim Ministru dwar dan il-każ ikompli jikkonferma li għal dan il-Gvern ma teżisti l-ebda riga ta' onestà u kredibilità u dan l-aġir qed ikompli jwaqqa' isem pajjiżna.